Rozjen Kutajjar trid li jkunu l-ġurnalisti li jinvestigaw min fil-Labour qiegħed jitħanżer. Kien dan il-mod li bih Kutajjar wieġbet id-domandi ta' Net News waqt li kienet ħirġu mill-Parlament it-tnejn wara nofsinhar, meta affaċċjata bil-mistoqsijiet tagħna dwar iċ-ċezzi li kellha man-negozjant Jorgen Fenech fejn akkużat li l-sħaba stessi li qed jitħanżru l-eks deputat Laburista mhux talli ma ċaħditx li qal dan il-kliem talli appellat lil kru ta' Net News biex ninvestigaw aktar. Onorevoli, meta semmejt kulħadd jitħanżer, għal min kont qed tgħid kulħadd, għax kulħadd għandu din il-kurżità. Għax intom il-ġurnalisti. Jiena nitħanżer. Tagħmlu tant xogħol investigattiv. Rozjen Kutajjar ma kienx kapaċi tispjega għaliex irriżenjat mill-Grupp Parlamentari Laburista u qaltilna biss biex ingawdu l-ġurnata. Mela għalfejn tajt ir-riżenja tiegħek? Għadni membru parlamentari mill-Parlament għadni ħirġa. Ekku, imma għalfejn tajt ir-riżenja tiegħek mill-Partit Laburista mela? M'għandix nikkummenta ta'. Jiġifieri m'intix se tgħidilna għal min kont qed tirreferi min kulħadd hu. Have a good day. Bħalissa Rozjen Kutajjar qed taffaċċja żewġ investigazzjonijiet, waħda mill-Kummissarju tal-Standards u oħra mill-Awditur Ġenerali. Iżda ħadd ma jaf jekk il-Kummissarju tal-Pulizija investigax ir-regali li ħadet mill-imprenditur Jorgen Fenech akkużat b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Fenech minnaħat jew qatt ma ċaħat iċ-ċezz illi ġew żvelati fil-blog tal-ġurnalist u awtur Marca Milleri.